Nhar l-erba' il-Gvern se jinawgura l-ewwel laboratorju tad-DNA akkreditat bi standards Ewropej. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li fissret kif dan se jsir wara li l-privat irrisponda għal espressjoni ta' interess maħruġa mill-Gvern li permezz tagħha tmexxija tal-laboratorju tad-DNA privat li kellna f'Malta s'issa se jkun jifforma parti mill-Malta Laboratories Network. Il-professur Anthony Serracino Inglot, chairman tan-netwerk tal-laboratorji, qal mal-kulħadd kif il-laboratorju l-ġdid tad-DNA li jinsab fil-Life Sciences Park se jġib miegħu diversi vantaġġi. Qabel il-Gvern kellu żewġ għażliet għall-analiżi ta' kampjun tad-DNA. Jibgħathom għand il-privat fiċ-ċentru tal-inkubazzjoni fejn ma setgħux jinżammu għal tul ta' żmien, inkella jibgħathom barra minn Malta. Din il-proċedura spiss kienet tispiċċa tiswa eluf kbar ta' euro għaliex anke jekk it-testijiet infushom ma jkunux jiswew ħafna flus, il-qorti titlob ix-xhieda tal-analisti tal-kampjuni. Dawn ikollhom jinġiebu minn barra u jiġu kumpensati minn barra l-ispejjeż tal-vjaġġ u l-akkomodazzjoni. Din is-sistema kienet wassal ukoll għal iktar dewmien fil-qrati. U għalhekk li dan il-laboratorju se jkun qed joffri lil pajjiżna diversi vantaġġi. Dan apparti li kif spjega Serracino Inglot b'hekk tista' tintlaħaq il-mira li pajjiżna isir ċentru ta' eċċellenza f'dan il-qasam fejn Memorandum of Understanding iffirmat mal-Istitut Forensiku tal-Olanda dan se jassisti lil Malta Laboratories Network biex jaġġorna ruħu bl-aħħar żviluppi fit-teknoloġija.